Diversi pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea ddeċidew li jsir patt biex jiġi indirizzat id-dejn fiż-żona euro. Minn tal-inqas 23 pajjiż huma favur dan il-patt li mistenni jimponi penali ħoroġ fuq dawk il-pajjiżi li jiksru regoli dwar id-deficit tagħhom. Dan il-qbil intlaħaq f'summit li huwa mifrux fuq jumejn li qed isir bejn illum u għada fi Brussell. Wara 10 sigħat ta' diskussjonijiet intlaħaq qbil li 17 il-pajjiż li jużaw il-munita euro flimkien ma' 6 pajjiżi oħra membri tal-Unjoni Ewropea joħorġu patt dwar kif għandha tiġi indirizzata din il-kriżi. Għadu fil-periklu tal-mewt ir-raġel mill-Kalkara li kien involut f'inċident ta' traffiku l-bieraħ f'Ħażabbar. L-inċident seħħa l-ħabta ta' satejn ta' filgħodu meta r-raġel li kienet isuq karozza tat-tip Toyota Vitz fit-triqtu minn Bormla lejn il-Fgura intlaqat minn van Fiat Fiorino misjuq minn raġel ta' 28 sena minn Birżabuġa. Bid-daqqa l-Vitz spiċċa daħlet ġo arblu tad-dawl bis-sewwieq kellu jittieħed l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu jitlef ħajtu u għadu qed jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva. Tarif parlamentari jikkonferma n-nuqqas ta' opportunitajiet ta' xogħol li jeżistu fil-Gżira Awċija, inkluż għal studenti li jkunu gradwaw mill-Università ta' Malta. Jirriżulta li kienu biss nofs l-istudenti li gradwaw din is-sena li sabu impjieg, bi 17 biss minnhom isibu impjieg f'Għawdex stess. Il-Ministru Dolores Cristina meta kienet qed twieġeb mistoqsija parlamentari tad deputat Laburista Anton Refalo qalet li kien hemm 100 student Awċi li gradwa din is-sena illi bdew jaħdmu. Minn dawn il-100 student kienu bi 17 il-persuna li sabu impjieg f'Għawdex waqt li 83 l-oħra qed jaħdmu f'Malta. 64 karozza tal-linja l-antika qed jintużaw mill-kumpanija Riva. Dan ħareġ minn mistoqsija parlamentari li għamel id-deputat Laburista Joe Sammut lill-Ministru Ostingat. Jirriżulta li l-karozzi tal-linja l-antiki ta' qabel ir-riforma ser jibqgħu jintużaw kif huma sa Mejju li ġej biex imbagħad jinqalbu għal Euro 5, jiġifieri ikunu qed iħammġu inqas. Dawn l-64 karozza tal-linja kellhom jiżdiedu mal-flotta tal-Arriva minħabba nuqqas ta' pjanar serju li wassal għal falliment fir-riforma tat-trasport pubbliku. Nirien fi sptar fl-Indja jħalli minn tal-inqas 73 persuna mejta, mhux esklus li n-numru tal-vittmi jibqa' tiela fis-sigħat li ġejjin. Il-maġġoranza tal-vittmi kienu pazjenti li spiċċaw maqbuda fin-nirien. In-nirien bdew kmieni dalgħodu fil-basement tal-isptar fejn jinżamm materjal li faċilment jista' jaqbad in-nar. Il-membri tat-tifi tan-nar damu 5 sigħat jippruvaw jitfgħu n-nirien. It-temp għall-bqija tal-ġurnata mistenni jkun ftit jew wisq imsaħħab, viżibilità tajba, riħ ħafif u varjabbli li jsir mill-punent il-beach, baħar ħafif għal moderat li jsir ħafif b'imbagħad baxx mill-Majistral. L-ogħla temperatura 19 grad Celsius, l-inqas 13 grad, dik tal-baħar 19 grad Celsius, indiċi UV 2.